Iċ-Ċina, it-tielet l-ikbar pajjiż fid-dinja, huwa l-pajjiż bl-ikbar popolazzjoni b'aktar minn 1,300,000 persuna. Iċ-Ċina huwa pajjiż fl-Asja, pajjiżi li jmissu miegħu hemm l-Afganistan, Burma, l-Indja, l-Mongolja, in-Nepal, il-Pakistan u r-Russja fost oħrajn. Il-belt kapitali taċ-Ċina hija Beijing, għalkemm il-belt li fiha jgħixu l-aktar nies hija Shanghai. Kważi nofs il-popolazzjoni Ċiniża tgħix f'żoni urbani. Iċ-Ċina għandha r-raba' l-itwal xmara fid-dinja, ix-xmara Yangtze, twila 5797 kilometru. Dan il-pajjiż għandu t-tieni l-ikbar ekonomija fid-dinja wara l-Amerika. Fl-2003 iċ-Ċina kien it-tielet pajjiż li bat persuna fl-ispazju. Il-Great Wall of China huwa l-ikbar struttura li qatt inbniet mill-bniedem, twil 8850 kilometru. 20 miljun siġra fis-sena jkunu maqtuwa fiċ-Ċina biex minnhom isiru chopsticks, jintużaw 45 biljun chopstick kull sena. Il-logħob Olimpiku f'Beijing kienu l-iżjed li qatt swew flus, hekk kif fl-2004 f'Ateni kien istmat li swew mal-15 biljun dollaru, dawk fiċ-Ċina swew 40 biljun dollaru.